L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol MFA ġi tornata tħallas kważi 47,000 euro f'kumpens wara li fi żmien il-President Norman Darmanin Damajo tkeċċet ġustament ħaddiema li kienet taħdem ukoll fi żmien il-Presidenza tal-Avukat Joseph Mifsud. Fi-stadju ta' appell il-qorti preseduta mill-imħallef Florence Mintoff intqal li Pauline Basil Patch li kienet l-assistenta personali tal-ex-president tal-MFA Joe Mifsud tkeċċiet wara li laħaq Darmanin Damajo magħruf bħala id-dede. Quddiem it-Tribunal Industrijali nstema kif l-ex-impjegata tal-MFA tkeċċiet b'sempliċi ittra wara li ħadet xi ġranet lif mingħajr ħlas fi żmien il-miliet. Jekk kienet sabet ittra fuq il-mejda fejn intalbet tixbor kollox u titlaq il-barra. Nies fi ċriki tal-futbol qalu li Basil Patch kienet kettċiet għaliex kienet tappoġġja lil Joe Mifsud. Dan tal-aħħar kien telef l-elezzjoni għall-President tal-MFA fl-2010 kontra Norman Darmanin Damajo. Fil-fatt Mifsud kien kiseb 31 vot fil-waqt li Darmanin Damajo kiseb 77 vot mill-klabs tal-futbol li kienu eleġġjuh biex imexxi l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol. Ġi rapportat li it-Tribunal Industrijali qal li mbagħad Basil Patch sofriet minn trattament ħażin fuq il-post tax-xogħol u sa nsitra ngħatat il-ġenb u ma tħallitx tagħmel ix-xogħol li kienet tagħmel qabel. L-istess tribunal kien iddikjara li l-mara tkeċċiet inġustament u kontra liġi. L-MFA kienet appellat minn din deċiżjoni iżda fl-istadju tal-appell ġiet ikkonfermata d-deċiżjoni. Bekk l-MFA kienet intalbet ħallas 46,800 euro f'kumpens. Basil Patch talbet kumpens ta' ftit aktar minn 74,000 euro għaliex argumentat li ma sabitx impjieg alternattiv. Iżda kienet qalli hija naqset milli tipprovdi raġunijiet validi oħra favur l-argument tas-somma li bdiet titlob. Riżultat ta' din id-deċiżjoni bosta klabs li speċjalment jiddependu iżjed fuq l-għajnunalitat l-MFA ħassuha murtati li d-deċiżjoni ta' żmien Norman Darmanin Damajo id-dede waslet biex l-MFA se jkollha toħroġ 1,000 ta' euro fuq ksur tal-liġi.